Inselmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor Bitchin Witch fejn kull ġimgħa jiena naqralkom ftit qari bil-Malti. Illum se naqralkom żewġ novelli mill-ġabra ta' novelli ta' Jean-Paul Borges bl-isem ta' Mhux Nies. Jean-Paul Borges jaħdem bin-numri li ma jmeruh qatt, iżda qalbu jimliha bil-letteratura. L-ewwel ktieb li ppubblika kien traduzzjoni ta' Sharon u l-Kunjata tal-awtriċi Palestinjana Suad Amiri. Imbagħad huwa ppubblika l-ġabra ta' novelli Mhux Nies minn fejn se naqralkom l-ewwel novella llum bl-isem ta' Daqshekk. Xemx tiżreġ u l-uniku sħaba fuqna bajda daqs ir-ramel tal-ground ta' taħt saqajna. Il-ballun ġie f'saqajja, ftit baqa' ħin biex immorru lura lejn iċ-ċella u nafu li min jiskorja se jirbaħ. U min jirbaħ jisfen. Qed nara l-ftuħ qudiemi, qed nara l-lasta tidher kbira, qed nara x-xibka tistedinni. Sempliċi wisq din, ma nistax infalli. Qed nimmaġina li sħabi janquni wara jolluni fuq spallejhom. Se niskorja dal-waqt. Il-ħolma ta' dal-lejl se ssir realtà. Qalbi qiegħda tħabbat aktar minn kemm ħabbat għali bideħ mal-ħajt waqt l-enneż muħmar il-lejl li kellu. Qed nolli sqajja u se nixxutja b'kemm għandi saħħa. Se nitlaq il-grillu. Tlaqtu. Ma nafx ġara. Hemm minni li ma nafx. Naf biss li l-ballun ola u ola l-bot mill-lasta. U minflok fix-xibka daħal fil-wajer imxewwek li tanti darrasni. Il-ballun infaqa. Qed inħossni bħal meta l-aħħar fixkun ilma li kelli fuq id-dajsa żelaq minn idi u ntilef fil-baħar. Sħabi ma jgħidu xejn. Ta' kontra qed jgħidu li qarraqthom. Ballun wieħed kellna u issa ma baqa' xejn. Bħal ħafna ħolm li kelli meta terraqt fid-deżert tas-Sahara, spiċċa fix-xejn. Kelli ċans niskorja. Kelli ċans insir eroj imqara l-ftit minuti. U ħarab. Qed rasi f'idejja nisma' da kontrija. Is-soldat issa ħareġ isaffar is-suffara biex kollha nidħlu lura. Ikolli nkompli nikkontempla ġewwa. Għadda l-lejl. Inbidel fodu. L-għodu b'xi mod mexa. Erġajna ħriġnaw fil-ground imma l-ħin qed jiġġebbed daqs il-wajr imxewwek ma' kull rokna. U hemm il-ballun fil-wajr imxewwek. Isu l-qamar kwinta jiddi fil-lejl tant li rrid nistaħba minn kollox u minn kulħadd. Ix-xutjajt bil-ħerqa. Inkuru ngħid il-ballun flok rasi bir-rand. Jean-Paul, minn fejn ġiet imnebħa din l-istorja minn din il-ġabra Mhux Nies tiegħek? Dik l-istorja hija mnebħa minn ritratt li huwa fil-ktieb Islanders ta' Darren Zammit Lupi. Dan huwa kollezzjoni ta' ritratti tal-istess Darren Zammit Lupi li kien jieħu ritratti waqt li hu kien ikun jidher li mal-forzi armati biex isalvaw nies li qegħdin f'distess f'kelma oħra migranti li telqu minn pajjiż biex ifittxu xorti aħjar f'pajjiż ieħor. Ukoll biex inkun onest ħafna nifsi iktar mill-li meta rajt il-ktib, dan meta saret it-tnedija tal-ktib kien hemm esibizzjoni f'St. James Cavalier u jiena kont hemmhekk. U meta rajt dak ir-ritratt mill-ewwel issu ħassejt xi ħaġa il-ritratt beda jinbixni qed irrid nagħmel xi ħaġa, tantu sabiħ li irrid nagħmel xi ħaġa u fil-fatt mort id-dar u b'xi mod nibted dik l-istorja. Tajjeb, mela. Jean-Paul, fil-kollezzjoni tiegħek insibu bosta referenzi għall-ODZ, spekulazzjoni u l-bini sfrenat li attwalment tista' qiegħed fuq fhom kulħadd bħala waħda mill-kwistjonijiet il-kbar ta' żmienna. Pereżempju għandna Peter Ross, il-Ħajt, Esse, kollha jagħmlu referenzi ċari u tonni għal dan il-fenomenu kontemporanju ta' pajjiżna. Kemm taqbel ma' qari tan-novelli li jinterpreta dawn ir-referenzi bħala protesta? Kull storja qasira, novella, romanz tista' tkun ħafna affarijiet. Issa ovvjament protesta tista' tkun waħda minnhom. Jiena kittib kontemporanju, ngħix f'Malta u dan l-affarijiet li qed issemmi bini bla razan, bini f'dak l-soltu suppost insejħulu ODZ li affettwani ħafna x'jiena persuna li nħobb ħafna l-ispazju, persuna li nħobb ħafna s-sempliċità fl-ambjent u nħobb ħafna nimxi u niġri fl-ambjent.
biex inkun qed kollox naħseb ukoll ma nemminx li huwa sempliċement fenomenu ta' żmien, anzi ilu ħafna magħna, imma bħalissa ovvjament qed inħossuh ħafna iktar minn qatt qabel għas sempliċi raġuni li issa dejjem l-ambjent dejjem qed jonqsilna. U fil-fatt hija xi ħaġa minn hawn id-dinja li anke fil-futur ħajaffettwana ħafna. Issa kif għadni kifet jiena bħala kittieb hawnhekk bil-fors kelli nikteb fuq l-ambjent u fuq x'qed jiġri. Għax jiena rrid nirrifletti x'qiegħed jiġri madwari, kif għadni kifet jiena kittieb kontemporanju. Issa bħala kittieb kontemporanju wkoll biex inkunu qed kollox naħseb li jiena inħossni ħafna iktar komdu milli forsi nitkellem f'diskursata, eċċetera, eċċetera, jiena nħoss ċertu soljev biex nesprimi ruħi permezz tal-kitba. Fil-kitba wkoll li nħobb ħafna hija hemm ħafna l-onessa x'inti qiegħed inti u l-karta u l-linka allura bil-fors ħajkun hemm ċertu onesta x'inkella tkun qed tikdeb miegħek innifsek u allura ħarġu dak li ħarġu. L-issejjer nemmen li jirriflettu lil Malta tal-lum, allura bil-fors l-ambjent kellu impatt kbir fuq l-issejjer. Jien ukoll nemmen li l-ambjent mhux sempliċement għandu impatt fuq l-issejjer, imma għandu wkoll impatt fuq il-karattru nnifsu anke fil-ħajja ta' kuljum għax persuna li jgħix fl-urban u persuna li jgħix f'razzett huwa ovvjament persuna differenti. F'waħda mill-sejjer ukoll, pereżempju Peter Ross ukoll missejt il-fatt il-kaċċa li ssir fl-ambjent Malti. Huwa xi ħaġa oħra fenomenu Maltija bil-fors kelli nsemmija u fil-fatt jiena semmejt il-Peter Ross għax ukoll fl-istorja hemm persuna il-mod kif jiġġustifika ruħu biex jagħmel li jagħmel. Huwa f'dik l-istorja il-karattru jiġġustifika li jaqbad asfur ġogaġġa għax iħoss li l-Peter Ross huwa persuna territorjali, allura huwa persuna ġellied, allura ma jħoss l-ebda ma jħossux ħadd li jaqbad asfur. Sfortunatament nużawha ħafna fl-argumenti tagħna. L-ambjent huwa ħafna drabi karattru daqs il-karattri nifishom nemmen fl-issejjer tiegħi. Issa jekk l-issejjer tiegħi jittieħdux bħala protesta, daka huwa fidejn il-qarrej, huwa fidejn il-kritiku, jiena ma nħoss ebda remors li jaraw hekk, anzi jiena persuna li nattendi l-protesti u ma rridx inkun fuq kollox kittieb kontemporanju li jibża jaqbad dak li jaħraq. Issa, fin-novelli tiegħek tispikka ħafna t-tema tal-frontiera ta' ħitan kemm immaġinarji kif ukoll reali. Il-wire mxewwek f'daqshekk, il-barbed wire li markat żoni militari anke qalb l-enormità tal-ispazju verġini f'Buen Camino, l-erba' ġebliet f'Schengen, il-ħajt ta' Gaza u l-ħajt personali fin-novella il-ħajt. Imbagħad hemm ħitan oħra bħal dik li tibni soċjetà Maltija madwar il-protagonist ta' mhux nies, il-ħajt ta' bejn Mendy u l-futballer f'nofs maratona. Iżda jinħass li hemm ħajt ieħor moħbi fir-rakkolta tan-novelli, il-ħajt li warah qed jinħeba, ir-rakkont innifsu. Kull novella donna qed turina parti żgħira minn stampa ħafna kbar li ma stampa nistgħu biss nieħdu ħjir tagħha mir-rakkont. L-għonet għajdin għek taqbilx, u jek taqbel xinu l-iskop ta' dan il-ħajt, u kif jidħol fl-iskema tal-estetika li tħaddan inti bħala kittib. Biex inkomplu mal-mistoqsija ta' qabel, bħalissa qed nibnu ħafna ħitan fis-soċjetà tagħna u mhux dejjem huma metaforiċi. Issa, il-bniedem ħafna drabi isiba ħafna faċli li jibni ħajt jew idendel portiera għaliex għax permezz tal-ħajt iħossu iktar forsi sikur, iktar kenni, jkun fil-fosqa tiegħu, fil-comfort zone tiegħu. Issa, jiena użajt il-ħitan, huwa veru li hemm ħafna ħitan u veru użajt ħafna ħitan fl-issejjer tiegħi, imma wkoll jiena nemmen li l-antitezi tal-ħajt huwa pont, huwa l-bridge li nispera li forsi bil-ftit kitba tiegħi irnexxieli noħloq xi tip ta' pont bej persuna u oħra, bej soċjetà u oħra.
Jiena xi kultant użajt il-ħajt l-ewwel net għas-sempliċi raġuni li rrid nipprova nitla fil-għoli ħanara sajt forsi nosserva iktar il-persuni l-oħra mill-għoli, rrid nosserva iktar forsi s-soċjetà. Kien hemm drabi oħra li mort li tlajt fuq il-ħajt għax rrid nara n-nies tan-naħa l-oħra kif huma u kif aħna nħarsu lejhom. Sempliċi, per eżempju, n-nies ta' kullu skur, n-nies li ġew li huma immigranti li ġew bid-Dajsa u Malta. Ħafna drabi nibnu ħajt magħhom bħalissa di l-kontroversja fejn ħan nitfawhom ishom xi nies mhux bħalna, allura ħan niġu għall-istess isem tal-ktieb bejn minnu nies u mhux nies. Il-ħajt sfortunatament ukoll kien tema fil-kampanja elettorali tal-Istati Uniti. Ukoll imma jiena nemmen li il-ħajt jew kemm metaforiku u kemm mhux, ħafna drabi meta aħna nisfidawh tinduna li għandu pedamenti mhumiex b'saħħithom xejn. Jiena pereżempju tlajt fi żmien meta fid-89 waqgħa l-ħajt ta' Berlin. Għal ħafna nies kien xi ħaġa sagrosanta, imma meta xi ħadd sfidah waqa' ħafna iktar faċli mill-imbena. Dawk huma l-ħitan. Issa jien ukoll fin-novelli tiegħi ħafna drabi il-ħitan użajthom naħseb iktar milli biex naħbi għax jiena dejjem nemmen li storja persuna tara kemm tara dejjem għandha xi ħaġa li inti m'intix tara. Tista' tkun emozzjoni, tista' tkun xi ħaġa materjali, naħseb kont inkun kieku prożontus kieku nipprova ngħid hawnhekk għandek kollox għandek carte blanche, għandek kollox tista' tara li trid. Il-ħajt servini għax fir-realtà hemm affarijiet li aħna ma narawhomx. Tajjeb, fil-kollezzjoni hemm referenzi għal avvenimenti u personaġġi storiċi bħal miġġa ta' refuġjati Albaniżi f'Malta, in-Nakba Palestinjana, Arafat u Thomas Sankara. Dawn żgur mhux referenzi kosmetiċi jew sempliċement u purament iddettati mill-bżonnijiet tal-istejjer. X'inhu r-rwol tematiku tagħhom fl-istejjer? L-istejjer tiegħi billi huma osra ma tantx kelli spazju għal kosmetiku, jiena provajt kull kelma li qed hemmhekk iżinta u qed hemmhekk għal bżonn. Għax l-istorja mbija u minnajra ma tkunx l-istess. Ovvjament iktar u iktar għal-karattri li qed issemmu li qed issemmi inti stess. Issa, per eżempju, xi ħaġa storika kienet fil-bidu tad-disajnijiet, inti stess semmejt il-miġja ta' vapur ta' Albaniżi f'Malta li kienet isna nistgħu ngħidu naħseb f'dan l-aħħar żmien l-ewwel darba li ġew ċertu tip ta' refuġjati f'Malta u allura sajna nevaljaw is-soċjetà tagħna kif inhi bil-mod kif laqathom jew ma laqathomx. Dan kien avveniment li laqatni ħafna fil-laħam il-ħaj u baqa' jidwi f'widnejja sal-ġurnata mqazza tal-lum. Allura ovvjament kellu isib ruħu f'xi waħda mill-issejjer tiegħi. Ukoll jiena l-Albanija huwa post li kont mort ma' Third World Group u ovvjament iltqajt ma' Albaniżi u anke meta kont qed nikteb din l-istorja għamilt ċertu riċerka fuqha. In-Nakba Palestinjana ma setax xonqos mill-ktieb tiegħi, sempliċi raġuni li jiena ftit qabel kont ittraduċejt il-ktieb Sharon and My Mother-in-Law bil-Malti huwa Sharon u l-kunjata ta' Suad Amiri. Allura għext ħafna mal-ktieb, għext ħafna in-Nakba Palestinjana inħin kollu tissemma fil-ktieb. Allura ovvjament ħassib ruħha f'xi waħda mill-issejjer tiegħi u fil-fatt hija b'mod dirett fil-ħajt. Personaġġi oħra, per eżempju, Arafat l-istess, jiena persuna li tlajt fi żmien li fuq it-television kont tara daw in-nies b'mod regolari u Arafat allura daħal fis-subkonxju tiegħu u dejjem kont inqablu ma' dak it-tifel li kienu waddab il-ġebel fuq tank. Thomas Sankara forsi rajtu daħal fis-subkonxju tiegħi naħseb ħafna iktar reċenti, għas sempliċi raġuni li għandi ħafna ħbib Afrikani, allura isemmuh il-Thomas Sankara u ħassejtu bżonn li jiena nagħmel ir-riċerka fuq minnu dan Thomas Sankara u laqatni biżżejjed biex jidħol fuq waħda mill-issejjer tiegħi. Kif jolqtu daw il-personaġġi lill-issejjer tiegħi, dan qed nitkellmu fuq personaġġi fuq nies avvenimenti li bidlu l-istorja ta' pajjiż, bidlu l-istorja tad-dinja, allura huma persuni b'saħħithom ħafna. Issa la bidlu s-storja ta' pajjiż, tista' timmaġina kemm kellhom iktar saħħa jibdlu l-andament tas-storja qasira minn tiegħi. Jean Paul, hawnhekk qed nara ħafna kotba, tgħidilna xi ħaġa dwar ftit minnhom.
Mela, ħanibdew. Dan lura d-dar huwa l-ewwel ktieb ta' Walid Naban. Niftakarni nixxieħ minn ħanut il-belt li llum sfortunatament madux l-istess, madux daqsan ħanut tal-kodba. Ħassejtu jkellimni meta kont qed naqra, wara li konti li minn dejjem kont forsi inħarbex xi ħaġa, qed naħseb wasal iż-żmien li forsi immur iktar nissammur iktar naqsama. L-internet ukoll għenet dan għax fil-fatt dak iż-żmien kont ħloqt blog. Ukoll jiena għandi inħoss li dal-ktib fil-fatt apparti li hemm reċensjoni fuq wara tal-ktib ta' Walid Naban, għandi relazzjoni speċjali ma' dan il-persuna, kważi il-persuna l-iktar ħati għaliex ħareġ mhux nies għax minn dejjem tani l-imbuttatura u hemmen ħafna fija. Hemm ukoll l-eżodu ta' ċikonji, il-kodba li għadna kif semmejna ta' Suad Amiri. Li dan traduċejt inti Li jiena traduċejt. Ieħor ta' Walid. Mbagħad hemm pereżempju il-ktieb ta' Hisham Matar. Hisham Matar huwa wieħed mill-kittieba l-aktar favoriti tiegħi. Ukoll Hisham Matar inħoss li għandi qisu relazzjoni speċjali miegħu mhux għax Hisham Matar jafni, imma għas sempliċi raġuni li Hisham Matar huwa persuna li jiena rajtu waqt il-Festival Mediterranju tal-Letteratura li torganizza kull sena inizjament u jiena parti minna. Meta inti taqra ktieb ta' persuna li rajtu xi darba qabel, ir-relazzjoni tiegħek mal-ktieb u s-sensazzjoni l-esperjenza ta' meta qed taqra dak il-ktieb tkun differenti ħafna milli meta inti sempliċement rajt ktieb wara l-qbattu minn fuq minn ħanut tal-kodba jew minn xi librerija. Ukoll il-Festival Mediterranju tal-Letteratura mhuwiex dawk is-sempliċi tliet ijiem. Jiena nħossni anke meta tisma' ħafna drabi il-poeżiji, pereżempju il-poeżija ta' Mark Nair li għandna hekk, ittik sensazzjoni differenti u llum il-ġurnata jiena inħares lej il-poeżija b'mod differenti minn qabel, tatni sensazzjoni differenti meta naqra il-poeżija. Wkoll pereżempju waħda mill-poeżiji favoriti tiegħi hawnhekk hija mill-ktieb Kantuniera l-Bot ta' Nadja Mifsud. Nadja dan huwa fil-fatt il-ktieb li huwa ġabra ta' poeżiji li rebħet il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb tas-sena l-oħra. Waħda mill-poeżiji favoriti tiegħi hija Soppa fil-fatt. Jekk ma jimpurtax mela Soppa. Għax għadu jistrumblani das-sema sikwit xlampu. Niftaħ il-portieri beraħ u fis-sitini li nerġa' nalaqhom. Ritornell. Bizbal nofsoq ħsibijieti fil-borma. Jitkemxu xuftejn it-tfal mal-ewwel boqqa soppa, jisom qed jippruvaw jifmu fejn sajt mor żmerġ. Tajjeb, fuq dik in-nota, nistgħu nifhmu hemm? Grazzi ħafna. Aħna infakrukom li l-ġabra ta' novelli mhux nies hija shortlisted għall Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija tan-novelli. Il-rebbieħa ta' dawn il-premijiet se jitħabbru f'Diċembru. Aħna narawkom għall-episodju li jmiss.